Insellmilkom programm ieħor Kuxjenza. Illum il-programm iddeċidejt li nagħmlu dwar l-anzjanità attiva, tant anzjani li meta tiltaqa' magħhom qishom żgħażagħ mimlijin enerġija, tibda tarhom jagħmlu ħafna attivitajiet u nibda ngħid kemm nixtieq illi nitgħallem iktar minn għandhom għax onestament narhom ħafna iktar għandhom il-imħabba l-ħajja ħafna iktar minna li nkunu iżgħar. U llum fl-istudju għandi ħafna żgħażagħ, mhux anzjani għali daw żgħażagħ ta' dejjem għax veru attivi u jħobbu l-ħajja u issa taqblu miegħi l-nlaqgħakom ma' dawn il-mistednin speċjali li għandi llum. Għandi lil Rose Għaxxone. Rose għandha 82 sena, għadha tisfen, għadha tħid, għadha s-suq, insomma, tagħmel minn kollox, u x'vera. Sakemm Allajtini s-saħħa u l-forza. Proset. Ivan Gaffiero hija hawn mhux għax huwa mal-anzjani, imma għaliex Ivan jafhom kollha fil-fatt għaliex iħobb ħafna l-anzjani u jagħmel ħafna attivitajiet sabiex ittihom iktar iċ-ċans li jimirħu fil-kapaċitajiet tagħhom issa dwar dan nitkellmu wkoll. Għandna lil Emanuel Bonnici, Alla jbierek għandu 87 sena. 87 sena u ġie hawn f'Kuxjenza bniedem vera eleganti, smart, intelligenti u isħa tkunu tafu iktar dwaru u Marija Frendo li ġejt isak il-prinċipessa hawnhekk Marija u għandek Alla jbierek 86 sena. 87. 87 għala, tista' mela qas kienu jafu għara. Mela allura God bless, Alla jbierkek Marija. U kemm fil-miliet mal-bambin twilidt inti. Qed tara. U kemm ġejt libsa sabiħ b'dik il-bend xi ġmiel qisek prinċipessa jew reġina. Waħda mit-tnejn. Għetlek jien ħsibtek ir-reġina kif tħalt, veru? Ir-reġina kont hemm għamlu l-kurubna f'rasi. Tara. Proset tassew. Ħanibda fil-fatt b'Marija, u mbagħad inkompli għal Rose. Marija, inti ftit ta' żmien ilu ħanaraw fil-mat tiegħek. Ftit tal-ġimgħat ilu mhux ħafna fil-home fejn qiegħda. Inti f'Marta Skala fil-fatt irbaħt titlu. Ħalli naraw dan il-filma ta' Marija Frendo. Għal is-sena hija naħseb ta' temmek tara. Marija Frendo. Irrebbieħa għal din is-sena. Marija, qed narak tara dal-filmat u tuħu pjaċir, x'ħassejt? Meta f'dan il-konkors ta' sbuħija li organizza Ivan fil-fatt għandkom, irbaħt. Ejwa, ħadd pjaċir ħafna meta irbaħt. U meta raj dawk id-nies iċafxfulek. Kulħadd waħad li l-tratti. U bil-kuruna wkoll. Kuruna, ejwa. U x-make-up kellek ukoll, Issa ħej, proset. Marija, inti ħajtek fil-fatt inti mir-raħal il-ġdid u xek. U kont taħdem ukoll bħala babysitter qaluli. Ejwa. Proset, kemm domt tagħmlu dan ix-xogħol? Domt ħafna nagħmlu dak ix-xogħol, mal-Ingliżi dejjem. Tara. Ġili qatt ma' 5 babysitter. Mela kien hemm mal-fejsek ir-reġina llum ġifri mal-Ingliżi u hekk. U għaliex għax tħobb it-tfal? Qed nħobb it-tfal. U inti miż-żewġa u xek? Sewwa. U kellek tfal ukoll? 3. 3 tfal Alla jbierkek. Għandu wieħed għawdet u 2. Proset Marija. Proset tassew. Emanuel Bonnici veru wkoll bniedem illi nammira ħafna għaliex insertajt naf il-familja tiegħu wkoll
U Emanuel għandu storja fl-Scout speċjalment. Għandek 87 sena u fil-fatt inti karriera twila volontarja, jiena lija n-nies tal-Scouts, il-membri tal-Scouts, ġil intervistajt xi tfal, id-disciplina u dak li trawmu fihom huwa wisq sabiħ u tinduna pereżempju inti tidher illi kont f'din il-forma ta' disciplina. X'tagħtek l-Scouts u għaliex kont tħalt ġo fiha? Jiena Emanuel Bonnici ma ta' madwar jafuni linu. Okay. Però fl-Scouts jafuni bħala skipper. Issa jiena tħalt fl-Scouts meta kelli 12 sena fin-1950. U għajt kważi 60 sena fl-Scouts. Tneħħi 10 snin minnhom dejjem responsabiltajiet. L-Scouts għalija jagħmlek raġel titla' fl-affarijiet tiegħek, tkun taf x'inti tagħmel u dan. Naraw xi ritratti fil-fatt tiegħek. Dawk huma deka il-banda ta' wara sentej tħalt maraħa ġdid. Inżilt mal-Scouts ta' Bormla. Jiena Bormlis saħrax u nħobba ħafna Bormla. U bqajt hemmhekk. U għaddejt ħafna snin hemmhekk illum tfal saru nannietu jiġu jkellmuni dik id-daħqa f'ommhom. Jiena ħares li għajnejhom, jien tallimt waħda. Jekk tkun taf il-verità ta' tfal ħares li għajnejhom. U tkun taf hekk x'kunu qed jgħidu da. Ħanejdlek jiena kif għaddejt ħafna mill-avventuri, però kienu responsabbilta wkoll. Għadhom jiġu Scouts sal-lum jgħidu li inti għamiltna raġel. U nħobb pjaċir. Il-għalix dik kienet is-sistema tiegħi. Biss meta kell il-fuq minn 7 sena kelli nitlaq għax il-mara mardit li mbagħad u kelli nitlaq kollox u da. Imma dak iż-żmien inħobbu wisq. Waħda mill-ħajjiet tiegħi tal-Scouts għax jiena qabel kelli ħajja ta' familja u ħajja ta' xogħol. Kont id-dokkjar, tu xek? Ejwa, jiena tħalt id-dok ngħidlek. Jiena tħalt apprentice id-dokkjar fl-1952. Ġifieri kienet tlaqwa tagħha d-dokkjar tal-ammiral u tħaltu għaddejt bħala engine fitter. Il-ħajja ta' xogħol għenitni ħafna wkoll, parina kelli ċertu inizjattiva. U nuħu gost ngħid illi il-ħajja fix-xogħol tatni impetus kbir. Pereżempju, inkun għaddej, darba kont għaddej, lejnu għandhom bżonn wieħed jitkellem bit-Taljan. Sabu lili, veru kont il-liċeo, u ħafni minnhom għallim xiex għandi bżonnok għax kienu qatt jagħmlu dak il-krejnijiet il-kbar li huma sofor. U għalli kull ma tiġi għal 10 ijiem. U kellna problema. Aħna qabel konna bil-linear measurements, bil-linja Ingliża, inċis fit u da. Però il-readings kien kollu metrik. U ma kienx ħafna minn dal-affarijiet li għandkom illum. Għatti toqta difficile multiplication. Proset, imma għandek esperjenzi interessanti u rridu ngħidu li inti t-tifel tiegħek huwa wkoll fl-Scouts u għadu attiv sal-lum. Issa, mekkara fil-fatt qed nuru ritratt tat-tifel tiegħek ukoll. Ejwa. Sewwa, issa inti wkoll ftit tal-ġimgħat ilu irbaħt titli ħanaraw il-filmat. U għamekka mill-mara ta' t-tifel tijak nselmila l-Ġozet Bonnici mill-insertajt nafa u koll. Issa għanna l-Rose Axxone. Rose, kemm inti ħelwa l-ewwel net. Rose għandha 82 sena u xiek inti minn taslima u nfasizzajt li tas-Sakro Kor. Sewwa. Issa, inti mara vera ħelwa. Minn mindu Ivan introduċini miegħek, gustajtek wis għax kuljum bat li voice message u tgħidli fuq il-ħajja tiegħek. Inti mela għandek storja però. Mela, inti iżżewwiġt darbtej. Għajdli ftit l-istorja tiegħek. U liema minnhom kien jaħdem ix-xandir. Jien l-ewwel wieħed li ntqajt miegħu id-deporres għax aħna konna morru naraw il-play u kont imur ma' ħabiba tiegħi nbijaw il-biljetti. Meta rajtu
Għatlu, l-ewwel għatlu ħoddu biljett, u ħatta wara rġejna morna. U għatlu trid fjura, titwarda, għalli iva, għalli tlaq lemma ta' għalli għax iġi father born għalik. Għax immek ma kienux jilbsu nisa, ma jersqux nisa, kien jilbes ta' maraw. U għatlu xfi fjura trid, warda trid, għalli safra sperenza u l-ħamra imħabba. U daqsek, wara xarejt, l-ċur dejna noħorġu fl-imkien. Daqsek kienet il-fjura kienet. Il-fjura kienet U dan kien li jaħdem ix-xandir? U dak mbagħad Father Born kien jaħdem, l-ewwel ġabu jaħdem hawn Rediffusion, u mbagħad minn hawn mar ix-xandir kien jagħmel producer director. Mario Ascione. Mario Ascione fil-fatt l nakkaw. Jisemmuh sal-lum. Fil-fatt dan hu xek karakka. Iva daku. Mela Mario Ascione fil-fatt huwa persuna li kien parti mill-istorja ta' Xandir Malta. Fil-fatt ħafna nies jafuh għax kif taħalda hawnhekk. Semmew ħafna ovvjament. Ġifier x'kien jagħmel ir-raġel tiegħek? L-ewwel kien cameraman 1. U mbagħad laħaq producer director. Proset, interessanti ħafna. Kien cameraman l-ewwel. Interessanti. Issa, però għandek storja oħra sfortunatament. Mario miet? 144. Sewwa. U jien kon sena la 40 sena. Umbat wara 3 snin iżżewġ lil ħuħ. Għala xaffarijiet daw. X'kien jismuħuħ? Michele. Michele Ascione u xek. Ismani. Ma u kien l-Italja. Għax dak Taljan, missiru Taljan trabbaw Malta, ħabba l-gwerra baqgħu Malta, Mazzija, Mario. U ma trid tiżżewġni. U l-mama tiegħu dejjem tagħmilli meta mmur nara Napli. Għax ma tiżżewġx għadek żgħira, kont ngħidla le ma rridx nitlef il-kuljum tiegħi, x'on irridu bijaj. Interessanti din, ġifieri inti. Mela hawnhekk dan it-tieġ ta' ma' Mario jew ma' ħuħ? L-hemmhekk ma' Mario, Victor Aquilina kien il-xelmadu fil-Best Man u l-ieħor kien il-xut. Fil-fatt kienu wkoll membri qed jgħiduli tat-television dak ta' Xandir Malta fil-fatt qed jarfuhom. Mela, ġifieri inti iżżewwixt lil ħuħ. Imma mhux biex iżomm il-kunjom. Le. Għax insertajt ħadd grazzja ma' ħuħ. Le, laqqas ħadd grazzja ma' ħuħ. Għax iżżewwiġtu? Għax kien raġel ta' rispett, kien iħobb li tfal, kien jagħmel li ħossib dawk il-ġiġ tfal għaj dawk demmi. U għatlu, rrid iżżewwiġ insomma, mbagħad il-mara tiegħu l-aħfirla kienet tagħmel jgħix magħna, toħod li ħsieb, ġiex ġuventur u toħod ħsieb ir-raġel. Kont nagħmlu jien għandi l-familja Malta u kienet għandi tfal. Meta miski it-tifla kellu 14 u l-ħor kellu 18. U minn hawn insomma. Imma kellu tfal diġà? Kellu 7 tfal. Il-Marija, ġifieri inti ġejt disa tfal. Imma qatt ma rabbejthom it-tfal tiegħu. All right. Iktar issa nieħu ħsiebhom meta mittu. Sewwa. Għax għadni mur għandhom. U t-tieni żwieġ imbagħad x'ġara ġifieri fit-tieni żwieġ? Mbagħad qabel iż-żewieġ tu għamilt promessi quddiem ulidu quddiem is-seba'. Għadhom jien niżewġu l-papa, għadhom imma jien ma ngħix Napli. Jiena ġew Malta rrid ngħix. Għatlina 3 affarijiet se ngħidlek. Ma rridx tfal għax għandi 42. Ma rridx noqgħod ġodda għax kont qiegħda mal-grupp tiegħu tad-drama. Kont nagħmilhom il-ħerdaw xejdulhom dressmaker u kont nagħlem u nilgħab il-basketball. Għalli kollox nagħmel kif trid int basta tiżżewwiġni. Imma kien jgħix miegħek Malta? U għall-ewwel ġie għamel xahar u telaq. U waħdhom l-Italina għax konna noqogħdu mhux miżżewġin. U jor fuq mat-tifel u jien norqod isfel mat-tifla. U mbagħad iżżewġu. Mbagħad iżżewġna wara 15 isu xahar iżżewġna. U mbagħad. U rrid nitżewġu l-Italja, imma l-Gvern Malti għalli ħajja ma tżewġ l-Italja ma jkollx dritt tibqa' Malta. U ġejna Malta żewġna Malta u ġew tifel wieħed. U bqajna. Kull Christmas imur għandhom ma' tfal u Christmas darba u tnal. Easter u jew dejjem nitqasmu. Sewwa, u mbagħad. Mbagħad wara 23 years mietli. Il-laħwa. 23 years. Imma tfal baqgħu miegħi dejjem ġelmuni u ġew anki miegħi meta mitmissierhom baqgħu magħna. Mbagħad qed li xi ħaġa interessanti vera dik kien hemm huwa irid jiżżewġa. Mela, mbagħad huwa qalli għax meta konna noħorġu 4 taħwa. Għaluli il-mara ta' wieħed qalt li xi ġifieri ħadd iżżewweġ ġifieri ma riditniex isni li żewġu volja ma kellix taqsami. Għabeżet il-mara l-oħra qaltlu, isma' qaltlu, jekk imut jien erġa' żewweġ ta'. Qaltlu qudiemi, ma tgħaddew 3 xhur li miet tieni raġel qalli Rosie, rikordi, l-cosa rikorda, qalli x'qadlek Marija. Għatlu si, għatlu għak tiġi holiday jem, un bata ġit la pajizek. Imma vera kistaqsik jew le? Mela.
U xetlu? Għatlu, le, ma rridx, għatlu, ma nġennex Ruma miegħek. Għatlu, jina Malta nojx. Għaxu bat kont tispiċċa żewġ tliet aħwa. Mbagħad qalu li titni tolqot it-tielet wieħed jonqos torqot ir-raba wkoll. Ġifieri, inti iż-żewġ żewġ taħwa, sfortunatament Nitutni. ħallewna. Imma qabel iż-żewġ t-tieni wieħed mort ngħid il-fader tiegħi, għalli x'għamilt. Għalli għawax kellu xuħ patri. Għalli sfrattajtu, għattu xe sfrattajt mela il-patri għan iż-żawġ. Għan iż-żawġ il-ħu ħarmel. Sewa. Rose, inti mara attiva u tagħmel ħafna affarijiet anka timmodella, ħa naraw filmat ta' Rose Axxone. Bis-saħħa Mela. Ivan. Il-Marija kem taf, u tizzeglek, u ma tistħiġ, Evan kemm ilu dan? Dak ilu xi sentej, naħseb? 2022 da. 22. Allura, per eżempju, għaxina naf kemm inti tafon kollha l-sinjuri li għandna hawnhekk, x'inhi din l-imħabba li għandek? Lej, għax inti tagħmilha volontarjament, irridu ngħidu sewwa, inti tħobbhom ħafna l-anzjani. Eżattament, ħajna verament nħobbhom anke insat nisma'hom jitkellmu hawnhekk. Qed jitkellmu bżonn meta nkun daqshom nkun għadni bħalhom. Dik hija xewqa tiegħi li pereżempju nkun mistieden f'xi programm, inti tistedinni xi programm. Jien nkun anzjana wkoll. Ftit iżgħar imma. U jien nkun għadni bħalhom nirrakkonta xi attivitajiet li kont organizzajt. Le, jiena mindu kont żgħid jien kont nħobbhom l-anzjani vera, però issa f'dawn l-aħħar snin kemm ir-Rose se tidħol fil-Grand Mof the Year u nagħmilhom kompetizzjoni fix-shows tiegħi. Però mbagħad meta mmur fil-home ta' Marsa Scala u hemm homes oħrajn li stidnuni biex intellalhom attivitajiet bħal din, hemmhekk nemozzjon ħafna ruħi għaliex ġew trid tiftakar li qegħdin fil-home, però huma kellhom it-tfal magħhom, kellhom il-familjari jarawhom, ma jkun hemm min li m'għandhomx min jiġi jarahom. U allura tarahom imma jagħmluhom xagħarhom, jagħmluhom il-make-up. Issa ħansaqsik laqja ta' għek, għax inti ovvjament tifhem. Għaliex rebħu Marija, per eżempju Marija, għaliex rebħet? Marija, mux jina ovvjament kun ġurija, kellem sitt ġurija, pero meta tara l-kummenti għalu li kolla kemm għaw kompetizzjoni jibsa, għalli ġew tiskanta b'kollox ħadu sem 42, ġifiri mux wahda jew tnej, ġifiri 42, imma Marija ħarġet inkirajna dak il-video b'dik il-konfidenza, għanda l-età tagħha, imma xorta għamlet dak ix-xar, il-make-up, il-libsa sabiħa, b'dik il-konfidenza. Anka l-lum, ġifiri, issa per eżempju illum inti min libsek sabiħek? Min libsek sabiħek? Il-libsa. Min? Sabu il-keres u libsuni umma. U dikinar il-ħat semu rbaħt, min jenek biex tilbes u tagħmel il-make-up? Il-keres. U kellhom hairdresser, kellhom make-up artist. Kalli tifraw tagħmel il-make-up. Sara, proset. U Manuel, x'kienu l-kwalitajiet? Ara, u l-kwalitajiet ta' Manuel x'kienu biex rebaħ? Ivan. Emanuel huwa bniedem smart ħafna, bla ma taraħ, anki sarajtu hawnhekk dieħel u ġvera, ta' tinduna Marija li huwa smart, u meta jieħla jkollha konkors ta' żbuħija, żbuħija mhux biss żbuħija tal-fejs il-wiċċ, ma l-apparenza kif tibqa' żomm ruħek anki għalkemm inti kbirt, alright? U Manuel għandu dik ukoll dik xi ħaġa li anki issa bdejna nismgħu jitkellem, għandu xi ħaġa ta' personalità kbira li inti tieħu gost taraħ u tisimgħu. U hemmhekk il-ġurija kienu 5 nisa kollha fanzja u ħeġifieri ġewwa. Maħna. Konniex nafu biha, ġifieri. Imma ma ntihomx stories, ma ntihomx stories. Vera raġel smart. Ma ntihomx stories, magħha.
Jaqaw, Rose. Le. Daqsek, Daqsek, għandu ġilet le. Daqsek. Rose, xinu għas-sigriet? Jina l-lum meta qabel ġejta l-programm, ovvjament, għatlek issa nirranġalek il-trasport biex tkun tista' tiġi għat li jina nsuq. Jina dbellaħt. Għadek il-suq inti. Jina anki ġo Napli soqt wara 6 xhur li ħadd il-liċenzja l-ewwel darba. Issa biex il-suq f'Napli. Xinu dak li jżommok tant alla jbirkek, daqsek għax inti anka tisfin. Per eżempju, issa qabel tħalt fil-Kamra tal-Aħbarijiet inti inżilt għamlet twist u nizlet kważi salajt. Kulħadd titta milili. Għamilili. One, two, three, maħna. Salajt tinżel, laħwa l-lajbir. Xinu dan li, għax inti anka tkellmek mimlija ħajja, mimlija ferħe. Xini dak li ġabbek ek, li jżommok ek? Le jina qabel meta kelli l-ewwel raġel u id-dar jew kont imur miegħu palku hekk, ġifieri. U t-tieni raġel, mbagħad meta mit it-tieni raġel, l-ewwel nett intqajt ma' ħafna ħbieb u ħabba li kont imur magħhom ħajja ta' hekk. U mbagħad itfadem li ma mhix toqgħod ġewwa s-sata, mhix toqgħod ġewwa jien għandi t-tifel jirrexta wkoll it-tifla kienet irrexta s-sawafqet. X'ismu t-tifel? Ġonna Xoni. Jirrexta. Għandi jagħmel ħafna plays, Melio Lombardi u fuq it-television daħħal li qed jagħmel ta' Gerit. Prosit, sa' riċenti. Il-furnar kien. Prosit. Nela, u t-tifla t-irreċta u kol ma Lombardi kienet, fil-video suwe. Missa wafqet. Imminti u kol kont irreċta? Jina kont namel xaġa zaħira, ma mux ħafna ta' jirtini bitċit zara Elio. U tamilom, u tuħu pjaċir. ħafna. Pero l-lum għadek attiva, ġifri attivitajiet. Mara, dan ir-ritrat, spiega li xinu. Illallu, dak il-lukandira, għara kem kont irqiqa. Dak il-television kien jismu l-lukandira. U dak Michael Markel Tabone. Kont il-libisom jiena kollu, xan kien ħetilom il-ħwejjeġ, jien u Lilian Paċ. Konna ħetilom il-ħwejjeġ. Dak kamera sta taqta xandir Malta tjgħid id-direttur. Mela, wek. MTV. Għax id-direttur illum għandu l-birthday, Mela ma t-tifla tija, illum it-tifla. Il-direttur illum għandu l-birthday. Nawguraw l-lizjo. Imma interessanti, ġifiri inti fil-fat, meta ġejta għabditek emozjoni kbira. Ija, kważi bat nikpjax, peress li r-raġel kiena u anke meta mort il-television naħa l-oħra. Imma xenu s-sigrit li jżommok tant ek ferħana? Jiena dejjem tfal. Jiena kont nilab il-basketball sa 52 u 53, nilab u nallem. Ġifieri, kont ngħidilhom. Ma li ma tim kont? Kont ma l-Bank of Valletta ta' Taslima, mbagħad kelli l-Juventus Taslima, kont nallem it-tfajliet, u l-aħħar li għallimt il-parents ta' St. Elizabeth School. Kont nilab magħhom. Interessanti. Domt tilab l-sport. U dar ritrat għajd li xinu? Dak erbaħt ma tal-Bank of Valletta. Għax kont għamilt ħafna goals. Interessanti. Attiva ħafna inti ħajjata, tmurtejn il-Livan. Iva. Il-ħajjata tiegħu jinvera. Ma jkollix. Mela jekk ikolli bżonn xi keffa niġi. Ġejja bil-qalb. Veru ma ninqalax tajjira. X'taħseb Marija morru għandha xi keffa u hekk. U jiena mur il-pool ta' sa waqaft. Wkoll tmurtom. Tmurtom ukoll. Mit-8 sa' 9 kuljum, mit-2 sal-ġimgħa. Proset. Waqaft f'Ottubru issa. Alla jbirkek. Kemm inti ta' eżempju u hekk veru kif qal Ivan, nixtieq li nitgħallem iktar minnek għax ma taqafx inti. Jiena nanna ta' 6, bużnanna ta' 6 u għandi neputija miegħi b'tifel ta' 9 snin. Noħdu l-iskola jmur nġibu dejjem xi ħaġa insomma. Imma tibqa' attiva, tibqa' għaddejja. Nibqa' għaddejja. Alla jbirkek. Emanuel, intu wkoll, inti naħseb qed tieħu pjaċir tisma' lil Rosa x'intom tal-Scouts fakkarni fil-motto tagħkom. Be prepared, kun preparat. Dejjem preparat. Interessanti ftit ilu, pereżempju, ġibt xi tfal hawnhekk mill-Scouts marru l-Scouts Ġambori l-Ingilterra, veru tuħu pjaċir tismagħhom jitkellmu kemm ikunu differenti minn tfal oħra jkolli ngħid. Veru każ. L-Scouts ħanejlek fil-bidu ta' Baden Powell, dak kien jara tfal jiġru l-emmulaw. U beda jorganizzarom anki bil-lob tagħhom stess. Għaw Malta bdejna fil-19 ġifiri 07 kważi baqa dejjem jeżisti. Illum il-ġurnata nbidlu l-affarijiet, l-uniformi b'kollox u da, daqsxejn nostalġija, rajt imma l-affarijiet irridu jibqgħu għaddejjin. L-Scouts
minnu n-nifsu jagħmlek li titla' raġel tal-affarijiet tiegħek qed ngħid għal. Illum il-ġurnata daħlu n-nisa wkoll u da u amalgamaw Sa' inti għaddajtajna. għaddejt minħabba l-mara. Taħseb illi dat-talim laħat mill-iskawts għenek meta kellek il-mara marida? ħafna. Ħafna. Jiena 3 ħajjiet għandi. Ħajja tal-familja, ħajja tax-xogħol, ħajja tal-iskawts. Meta mardit lill-mara kont nagħmel kollox jien. Il-mara qabdet ta' Parkinson, damet kważi 17 sena. U dejjem kont nagħmel affarijiet kollha kelli nitlaq mill-iskawts 2010 date għad niġi fi U aħna konna ħaġa waħda, jien l-mara konna ħaġa waħda ġifieri. Għalkemm kienet tifhem u data, però kienet saret bla saħħa u dal-affarijiet hekk ukoll. Jien ukoll kont imnellaħ bil-Malti Purta, għax jiena għandi muscular dystrophy, scapula peroneal, ġifieri jien issa mort ħafna lura minn saqajja. Spiċċaw. Imma tant kont nagħmel sforzi u nimxi li isu qatt ma ġara xejn. Però inti ddeskrivejta l-imħabba ta' ħajtek. Ħafna. X'kien jisimha l-mara? Carmen. Carmen, inselmula l-Carmen. Ila 4 snin u xahar u xi ħaġa. U kemm tħossu n-noqqas tagħha? Jiena nħobb immur id-dar, għax id-dar nħobba ħafna, dik kienet biħila tagħha li tellaj dik id-dar, kont noqgħod Lidna Street triq taħt Zabbar Road, u kienet tgħid li nixtru dan, u jien nitwerwer mid-dejn. Nibża. U li issa u kienet taħdem għax il-mara kienet ħajjata ta' prima, kienet tagħmel kroċja tal-aġeb, biżżejjed li kienet tagħmel id-dvalji jedulhom terħiet tal-artali. U tagħmel kull imkien bil-kroċja, għamlet ta' Bormla, ta' Raħaġdijt, ta' San Vincenzo. Sfortunatament, il-ħin ħarabli, dal-programm hekk jiġri le, mhux sewwa, ma xi nagħtu pjaċir nisimgħek titkellem. Mhux sewwa mel il-ħin. Mela, nixtieq parir pożittiv lil dawk li forsi jintelqu naqra jagħmilhom kuraġġ Rose dawk li qed jarawna. Iqumu daqsxejn fuq tagħhom, jqgħodu ħafna mat-tfal ħalli jsiru żgħażagħ bħalhom, u mal-ġuventur u tfajliet kif nagħmelin. Ma Ivan, kolħat jgħid li ġiet in-nanna, vera? Mhux hekk. Kif jarawni, u anke qed ngħidlek hekk ma jkollix il-programm ma nħuss sew fil-dak. Xorta mmur jien, mmur ngħinhom. Tmur id-day center inti dejjem. Mmur id-day center triq tiegħi. Dejjem għaddejja. Mela. U toħroġ dejjem xarek lest, pulit, u bil-make-up, u bil-ġojellerija u pulita. U x'hekk. Għax hekk kienu, baxxina meta r-raġel kien jaħdem it-television, jien qatt ma mint make-up laqas meta żżewwix. Għalli għamil il-make-up ta' għalix, emmek kolla bil-make-up, meta mort l-ewwel darba d-dar il-papa għalli tlaq li l-barra minna. Għalix n-bis it-tifla tijaj, ma ridnix. U badak qabżet il-mama l-lajti għal-ġenna għadlu, issa ma diċtijak issa tal-Mario. Proset, kassew kem ħadd pjaċir ħafna, nixtieq nerġa' nagħmel programm ieħor magħkom għax veru l-ħin qasir wisq. Grazzi Rose għax-xogħolek, grazzi ħafna, grazzi Ivan, grazzi Emanuel, grazzi ħafna Marija Frendo illi ġejta hawnhekk, grazzi li Licio Farrugia direttur dawk illi kienu magħna. Jiena mitlek xi ħaġa żgħira rikordi tiegħek. Rax inti ħelwa, grazzi, di inti għamilta. Mela. Ħantik kiss, grazzi ħafna. Grazzi tassew. Thank you. Għara xini ħelwa, sorpriza ħelwa, diħan zomma din il-qalb għal-qalbi. Thank you. Grazzi immens. Jena, ek ma importax il-sentejn u 3 jem għaw il-home. Il-home jiem ma wasni xej. Proset. Suppost, pero l-iktar ħagġa l-nħu pjaċir, mek għandhom day center, immexxi minn 6 nisa tal-ħagġeb u nħu pjaċir ħafna nejt illi għaxina fejkun l-affajt organizzati nħu. Għax inti organizzat. Skużani se jkolli nara għax id-direttur inkella tini ċamata. Grazzi ħafna, anzi nirringrazzjak, inkun ma'kom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi ħafna.